Mulej iftaħ li xoftija. U fommi xandar it-tifħir tijek. Kristu der fostna ejjew nadurawh. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej. Ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Għaxalla kbiru bil-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oliet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu warku btejna, quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirrietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu der fostna ejjew nadoraw. Intom li qed tfittxu l-Kristu, ollu l-fuq il-ħarsa tagħkom, hemm taraw biċ-ċar sinjali ta' sebħ kbir li qatt ma jonqos. Hemm il-kewba li d-dawl tagħha jelef sal ix-xemx bil-qawwa li tħabbar li fid-dinja niżel Alla bħala bniedem. Minn fejn tibda x-xemx il-ġirja, tliet orrief tal-Persej jfissru, xin il-kewba fiha jilmħu xhieda tas-sultan li wasal. Minu dan jistaqsu jgħidu, dan li jordna sal-il-kwiekeb, li quddiemu s-sema jibqa' dawlu xemx għaddejja tiegħu. Dan tassew xi ħadd bla bidu, mingħajr tmiem tal-għaġeb qoli, li bla tar fil-kobor tiegħu kien qabel is-sema u l-art. Ġnus dawn huma s-sultan tagħkom u s-sultan tal-poplu ludi li għal dejjem kien imwiegħed lil Abraham missierna u nislu. Glorja Kristus Siedna, lil ġnus ritt turi ruħek, mal-Missier u mal-Ispirtu ġieħ jintradlek issa u dejjem. Amen. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Bleħen qawwi l-Alla insejjaħ l-Alla li jismani. Fid-dieqa tiegħi lill-Alla nfittex, ma nejjiex bil-lejl nerfa' eidi u nitlob. Ma trix taffaraġ ruħi. Niftakar f'Alla bit-tnejt u jiena naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfara għajnejja. Jiena mħawwad u ma nistax nitkellem. Naħseb fi żmien li moddi, niftakar fi snin ta' qabel. Bil-lejl nitħaddet f'qalbi. Naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna Siedna, mhux se jibqa' jurina imħabtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu, mhux se jibqa' jżomm kelmtu minn nisel għal ieħor. Nesa Alla juri ħnina magħna, jew ħebaħ nientu fil-għadab tiegħu. Ikolli ngħid dan hu l-għali tiegħi, li Alla l-għoli biddel emil lemintu. Imbagħad niftakar f'emilek mulej, naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb kull ma int għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, li turi qawwietek fost il-popli. Bidrijek fdejt lill-poplu tiegħek u liet ta' Ġakob u ta' Ġuseppi. Rawk lil-mijiet u Alla, rawk lil-mijiet u twerru, u saqih il-baħar tried. Misħab niżlet ix-xita u ismewiet tredu, leħ ma' kullimkien il-beraq tiegħek. Il-ħsejjes tar-rat tiegħek waħda f'waħda, il-beraq dawwal id-dinja, tredet u teżżet l-art. Triqtek fuq il-baħar, fuq l-ibħra l-kbar il-mixja tiegħek,
u ħadd ma jsibhom il-passi tiegħek. Mexxejt bħal merħla l-poplu tiegħek, bit Mosè u Aaron. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qaddisa triqtek u Alla, dima Alla u kbir bħal Alla tagħna. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi u li jolli. Qalbi tifraħ fil-mulej bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħi. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi, għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd mu qaddis bħal mulej, ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Tgħodux titkabru iżjed bi kliemkom, kliem kburi ma joħroġx iżjed minn fomkom. Għax il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijien tkisser u tħażmu bil-ħila id-dajfin. Min kellu bix-xaba mar jaħdem għal ħobżu, imma l-imġewwaħ ma baqax jitħabat. Il-mara bla tfal wildet seba' u l-għam ta' bosta wlied tilfet saħħitha. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, inizzer f'art l-imwiet u jtella minnha. Il-mulej jifaqqar u janni, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mitrab il-imsejken u jerfa l-fqir mill-miżbla. Biex mal-gbarati qedhom u jagħtihom post ta' ġieħ. Għax tal-mulej huma l-kolonni tal-art, fuqhom u jqiegħed id-dinja. Huwa jħares il-mixi ta' ħbiebu, imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej werwer lil min jieħodha miegħu u fuq mis-sema jried. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti s-seta lis-sultan tiegħu, jolli u jqawwi l-midluk tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi u jolli. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu il-ħafna gżejjer. Sħab u dlam minn madwaru, is-sewa u l-ħaq is-sisien ta' tron tiegħu. In-nar jimxi quddiemu u jried madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja, tara dan l-art u titried. Ħax-xama idubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Xandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu liduli, li jiftaħru biex bijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda, minħabba l-ġustizzja tiegħek mulej. Għax int mulej int il-oli, il-fuq mill-art kollha ola ħafna mill-allat. Iħobb il-mulej lil min jobgħod il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom minn idejn il-ħżiena. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lejna għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Jien għamiltek patt mal-poplu biex jinerġa' nqajjem l-art u nqassam il-wirt li kienet tħarbtet, biex ngħid lill-imjasrin oħorġu u l-dawk li huma fid-dlam ejjew għad-dawl. Quddiemu jinxteħtu islaten kollha tal-art. Quddiemu jinxteħtu islaten kollha tal-art. Il-ġnus kollha lilu jaqdu. Islaten kollha tal-art. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Quddiemu jinxteħtu islaten kollha tal-art. Rajna fil-vant il-kewba tal-mulej u ġejna nadurawh u natuh ir-rigali tagħna. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael
għaliex ġi jżur u jifdej il-poplu tiegħu. u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni. F'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi f'hom il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bek juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missirna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fi triq ta' slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Rajna fil-vant il-kewba tal-mulej u ġejna nadurawh u natuh ir-rigali tagħna. Il-verb ta' dejjem imnissel mill-Missier fil-milja ta' żminijiet tweldilna tifel u ingħatalna iben. Nuru il-ferħ tagħna u ngħidulu tkun imbierek mulej. Iben ta' Alla l-ħaj li kont qabel ma saret id-dinja inti nżilt fuq l-art biex issalva lill-bnedmin. Għamel li nkunu xhieda tajba tal-Evanġelu tiegħek. Xemx tal-ġustizzja, int ħriext id-dej minn ħdan il-Missier u dawwalt id-dinja kollha. Wassal id-dawl tiegħek lil kull min qiegħed fid-del tal-mewt. Int sirt tarbija għalina u meddewk f'maxtura. Ġeddet fina s-sempliċità ta' tfal ġkejknin. Int sirt għalina il-ħobs tal-ħaj li jagħti il-ħajja ta' dejjem. Għamel li s-sagrament tal-artal tiegħek jimla l-qalbna bil-ferħ. Niġbru dawn it-talbiet bit-talba ta' Sidna Ġesu Kristu. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla li tagħti id-dawl lill-ġnus kollha, rott lill-poplu tiegħek ilena tasliem ta' dejjem u xerret fi qlubna dak id-dawl sabiħ li bih imlejt lill-missirijietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierku lill-mulej. Irroddu ħar lill-Alla.
F'lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'arniftu, daħlet ommu wildet jiben għal bil-bejjem li saħnu. Diklom f'ajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Imuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha li jaqdu. Lilek iqimu l-ġnus kollha. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu, lil-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Iħenna għaddajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Lilek iqimu l-ġnus kollha. Umu bil-wifqa. Alleluja. Glorja lilek, o Kristu, inxandar fost il-pagani. Glorja lilek, o Kristu, emnut fid-dinja. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li il-5,000 raġel kielu u xebew, ġesu minnu fih ġal id-dixxipli tiegħu jitelew fuq id-dajsa u jmorru ix-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li selmilhom u ħallihom tela fuq l-għoljiet biex jitlob. X'in sar fil-għaxija id-dajsa kienet għadha f'nofs il-baħar
u waħdu l-art. Kif rawhom jitħabtu jaqtfu għaliex kellhom ir-rieħ għal wiċċhom, għal xi raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexej fuq il-baħar. U ried jgħaddihom. Huma rawh miexej fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma u qabdu jgħidu għax il-koll beżew kif rawh. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżew xejn. Imbagħad tela' ħdejhom fid-dgħajsa u r-rieħ waqaf. U komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb għaliex il-miraklu tal-ħobs ma kinux fehmuh imma moħħhom kien magħluq. Il-kelma tal-Mulej. Ekk il-Vanġelu jgħid li Ġesu ġiel lid-dixxipli tiegħu jitgħu fuq id-dgħajsa u jmorru x-xatt l-ieħor. Meta tgħid il-kelma ġiel qiegħed timbotta lil xi ħadd li jew nofs qalb jew m'għandux appetejt jew ma jrejġ. Ġesu lill-Apostli iġielhom jagħmlu pass ieħor il-qudiem u jmorru in-naħa l-oħra, ġifieri lejn Betsajda illi kienet art pagana. U allura nifhmu għaliex id-dixxiepli għamlulu reżistenza, waħlu saqajhom fl-art. Kellu bil-fors jimbuttawhom iġielhom għaliex il-ġdejt ibeżżek. Għaliex xi drabi nippreferu noqogħdu kif aħna. Eżistijaj, tgħid illum Ġesu lilna lilek u lilej qiegħed ukoll iġalna biex nitħarku daqsxejn, biex nagħmlu pass il-qudiem, biex ma nibżewx mill-ġdejt fil-ħajja. Għaliex hemm it-tentazzjoni illi fil-ħajja tagħna, speċjalment anke fil-ħajja spiritwali, aħna nibqgħu weqfejn. Aħna nikkuntentaw b'dak li aħna, b'dak li għandna. U nibżew nagħmlu pass il qudiem. Nibżew nirriskjaw għal Ġesu. U nirreżistulu meta jnebbaħna, meta isejħilna. Jekk nirriflettu ftit, jekk fil-ġurnata tal-lum il-Mulej Ġesu u x'qiegħed jagħmel magħna wkoll bħalma għamel mal-Apostli. Jimbuttana biex ninqelew ftit minn ċertu għadiet illi drajna wisq fihom. Bil-wieqfa nagħmlu it-talbit tagħna. Miġburin flimkien ma' Ġesu biex noffru dan is-sagrifiċċju ta' Ratt il-ħajr lil mistierna li huwa fis-smawiet, nitolbuh il-grazzja li nittwettqu fil-fidej ħalli meta jasal il-waqt aħna nidħlu fil-post għad-dejs li huwa ħejjilna għal dejjem. Iqaf Mulej mal-Knisja, jew tgħid lill-poplu tiegħek ħalli jagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek nitolbu.
sejjaħ lil bnedmejn ta' rida tajba għejnhom iwarbu minn qudiemhom minn qlubhom ix-xewqat tal-pjaċira qarrieqa u jfittxu li jgħixu fil-ġustizzja u l-qdusija nitolbu. Dawwar il-fema tal-kotra l-kbira tan-nies tad-dinja li magħhom biss fl-ikel u l-ġejt ta' din id-dinja li tgħaddej biex jitħajru ifittxu l-ikel u l-ġejt li jibqa' għal dejjem nitolbu. Xerret il-ħnina tiegħek fuq ħutna il-mejtejn watihom il-għena ta' dejjem nitolbu. Għatina dejjem il-ħobbs veru li niżel mis-sema biex ma tonqosna qatt il-fidej fi Kristu ibnek u biex kull tisħejb tagħna fl-Ewkaristija iwettaqna dejjem aktar għal ħajja aħjar nitolbu. Muli Alla li tista' kollox kif bat il-manna mis-sema lil poplu tiegħek tal-patt il-qadejn, kif inti tmajt lil dawk il-5,000 raġel, itma' wkoll lilna il-koll bl-Ewkaristija imqazza biex tkun għalina ikel li iwettaqna fil-mixji tagħna f'din id-dinja. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Mașura, fost beiem ġoħar, im gevz rafib ċejjeċ taħri wisħar, emċkejkna tarbija, taħlewa blaqis, taħlewa tas-sema li taxxa il-nies. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil-kobor tiegħek u li nħossu ruħna ma' qodejn ħaġa waħda bit-tisħejb tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sir qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġinus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut int fejjaqtna bis-sebħ ġdejd tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u flimkien ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Osanna fl-għoli t-tasmawiet. Imbierek nġej fissem il-mulej. Osanna fl-għoli t-tasmawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddes għalek nitolbok dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċej reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisew wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-missier tagħna il-Papa Franġisku, Maħija Anton l-isqof ta' din il-Knisja, miegħi għaddejtiek mingħajr ma jistħoqlej u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek Marija u l-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbok, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Marija, ma' San Ġosef, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kull li tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnuħħati għalina. La ddaħħalniex fit-ġrej, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lin. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
ħallejtu alla sema biex teħx fosti il-bnedmin sirt nidew wieħed minna biex jibnini il-ħakim sirt nidem wieħed minna biex jibnini il-ħakim u bambin xkejken helwa tarbija ejja eħlisna mill-lajm tal-ħnija u Alla taħnina min kem tbatija dej minħabba dawk li ftej min kem tbatija dej minħabba dawk li ftej lemmu kutredu l-kwikeb xinraw tarbija far kim edha fufti tiben falli fqar fost il-fqar kim edha fufti tiben falli fqar fost il-fqar widdew bil-qawwa biex nizbaħdija juruħ lewietek l-ommok Marija u maħallina dirajna inbennu u maqalbna inħadru dirajna inbennu u maqalbna inħadru nitolbu. Mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek iqaf magħna issa walli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu. U hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Hali
Bambini Sabi